Tħabbar it-tiġdid ta' numru ta' skemi finanzjarji mirati biex ikomplu jsaħħu l-qalba lejn sistemi ta' trasport aktar notfa, sostenibli u ambjentali, b'investiment totali mill-Gvern ta' 33 miljun euro. Ingħataw id-dettalji fuq 7 skemi differenti li fost l-oħrajn jipromovu x-xiri u l-użu ta' vetturi elettriċi, muturi elettriċi u bil-petrol b'emissjonijiet baxxi, roti b'mutur elettriku kif ukoll vetturi aktar aċċessibbli għal persuni b'diżabilità jew b'mobilità ristretta. Fl-aħħar 7 snin l-investiment totali ta' dawn il-grants laħaq id-9 miljun euro waqt li nataw aktar minn 15,000 grant approvat. Il-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u x-Xogħlijiet Pubbliċi Chris Bonnet qal li r-rispons pożittiv tal-pubbliku għal dawn lotjiet finanzjarji ikabbar l-impenn tal-Gvern li jkompli bil-politika tal-inċentiv u mhux tal-kastik. Dan l-ammont juri illi għatanna fost l-ikbar grants fl-Ewropa u għanna fost l-ikbar rata ta' vetturi elettriċi fl-Ewropa. Jiġifieri dan ifisser illi il-Gvern bil-policy tiegħu qiegħed fid-direzzjoni tajba u l-intom in-nies qegħdin tirrispondu biħġarkom għal dawn it-tip ta' inċentivi. Għalhekk se nibqgħu għaddejjin. Min-naħa tiegħu il-Kap Eżekuttiv ta' Transport Malta Kert Farrugia qal li għal dawn il-grants jistgħu japplikaw daw kollha li xtraw il-vettura tagħhom mill-bidu tas-sena lil hawn u l-applikazzjonijiet huma miftuħin. Jekk xi ħadd xtara vettura tiegħu mill-ewwel ta' Jannar 2026 jista' jibbenefika minn dan il-grant ukoll. L-applikazzjonijiet huma miftuħin fuq il-website ta' Transport Malta u min ikun irid iktar informazzjoni jista' jċempel fuq il-helpline ta' Transport Malta.